Manix li nxaqaddi stafux, imma kemm jien u kemm Marti, Elizabetta, dejjem minna minn kollox biex maftul ħajjitna nagħmlu dak li Alla jrid minna. Minn mindu żewġna rajna li ngħixu l-ħajja tagħna skont it-tradizzjonijiet Lut, għaliex it-tnejli aħna konna nemnu li dak hu li Alla jrid minna. Marti kienet dejjem mit-tribu ta' Aaron, l-ewwel qassis il-kbir tal-poplu tagħna. U jiena kont minn taqsima ta' qabija. Minn mindu żewġna konna nitolbu lil Alla bħerqa kbira biex ibirek iż-żwieġ tagħna bit-tfal. Imma aktar kemm beda jgħaddi żmien, kemm jiena u kemm Marti dejna nindunaw li din it-talba tagħna donna li ma kienitx se tiġi mill-qwa. Minkejja d-diffikultajiet kollha u l-għajdut tan-nies bqajna nittamaw li xi darba Alla se jisma' din it-talba tagħna. Wara kollox huwa kien wiegħed li se jibqa' mal-poplu magħżul tiegħu, anki jekk issa aħna konna taħt il-ħakma tar-Rumani. Kien wiegħedna li se jibatilna l-Messija, li jkun dak li se jifdi l-poplu tagħna mill-jasar li nkunu fih. Jekk aħna konna nemmnu li Alla se jibgħat il-Messija, imwiegħed biex jifdina ma nemmnux li huwa wkoll jisma' t-talba tagħna u jkollna tarbija. Però ikolli nammetti li aktar ma beda jgħaddi żmien u kemm jiena u kemm Marti dejna nikbru ftit mhux ħażin. It-tamma tagħna li jkollna tarbija bdiet tmajna xi ftit u ngħid il-verità bħal konna ġġettajna li issa mhux ħajkollna tfal. Niftakar li kien hemm issa t-taqsima li nagħmel parti minnha jiena biex nagħtu s-servizz tagħna fit-tempju. U bħalma kienet it-tradizzjoni, konna ntellgħu bix-xorti minn se jkun dak li jidħol fis-santwarju tal-Mulej biex qed iqima u joffri l-inċens lill-Alla tagħna. Ma kienx l-ewwel darba li tlajt jiena biex nagħmel dan is-servizz u kont inqis ruħi x-xurtijat meta kien imiss lili, kien ikollu l-opportunità li nidħol fil-kamra l-iktar qaddisa tat-tempju tagħna u hemmhekk fil-waqt li nagħti qima lill-Alla f'qalbi ntemm l-iktar talba profonda li dan Alla tagħna li wiegħdna li se jibqa' magħna. Min jaf kemm il-darba tlabtu biex ibirek lill-familja tiegħi bl-uliet. Waslet il-ġurnata fejn jiena kelli nidħol ġewwa s-santwarju tal-Mulej u hemmhekk naħraq l-inċens bħala qima lejn Alla. Minn ġewwa stajt nisma' il-ġema' tan-nies titlob fuq barra. Bejni u bejn ruħi sibt kemm dan il-mument huwa mument solenni u kemm kont ix-xurtijat jiena li anke issa fix-xuhiti kelli din ix-xorti li nidħol f'din il-kamra qaddisa. Hekk kif kont miġbur fit-talb nilma' fuq in-naħa tal-lemin tal-artal, raġel li bes l-abjad, Isu Anġlu. Iħsadt u bżajt. Min kien? Kif kien qed għawdiew? Ħadd ma seta' jidħol f'din il-kamra b'mod speċjali f'dan il-ħin ħlef jien. Imma r-raġel ma derx imbeżza. Kont se nsaqsih, kif dħalt hawn? Immu qabad u qalli, tibżax Zakkarija, għax it-talba tiegħek nistemet. Martek Elizabetta se tagħtik ibin, u inti semmih Ġwanni. Din tkun għalik ħaġa li tqanqlek bil-ferħ u t-tennik ħafna. U jkun hemm bosta li jfirħu bit-twelid tat-tifel. Għax hu jkun kbir quddiem il-Mulej. Ma jkun jixrob ebda mmit jew xorb qawwi, imtela bi-spirtu qaddisa minn ġu f'ommu. Huwa jreġġel il-ħafna minn uliet Iżrael lejn il-Mulej Alla tagħhom. U ġej qabel il-Mulej mimli bl-ispirtu l-qawwa ta' Għalija biex ireġġa' l-qlub tal-missirijiet lejn uliedhom. U lil dawk li ma jridux jobdu, ireġġaħhom għall-aqal tal-ġusti, ħalli lesti poplu mħejji sewwa għall-Mulej. Imma jien kont qed noħlom jew. Kif jista' jkun li l-Anġlu tal-Mulej se jidher lili, raġel normali? Kif jista' jkun li dan li qed jgħid l-Anġlu huwa vera? Kemm jien u kemm Marti jista' konna xjuħ wisq biex konna tfal? Le, ma jistax ikun qed noħlom li r-raġel li bes l-abjad saqsejtu kif inkun żgur minn dan? Għax jiena raġel xieħ u Marti mdaħla fi żmien. Imma donnu li ma ħax pjaċir bil-mistoqsija tiegħi. Donnu kien jaf id-dubju li jien kont qed inħoss u donnu kien jaf li jien ma kontx qed nemmen dak li huwa tiegħi għax qal jien Gabriel li qiegħed quddiem Alla u bagħat ninkellmek u wassallek din il-bxara t-tajba u issa talli jien tmammilt kliemi li qatt iseħħ meta jasal il-waqt ara inti bqa' mbikkem u ma tkunx tista' titkellem sa minn dak nhar li jiġri kull ma ħabbartlek u hekk minn quddiemi. Imma jien kont qed noħlom vera mhux se nitkellem
Provajt innisten kelma, imma ma smajtxejn. Dejt nippanikja u realizzajt li kien għadda ħafna ħin. Min jafx qed jaħsbu n-nies barra t-tempju. Ħriġt malaj barra, naħseb in-nies indunaw li kont xi ftit ingerfex. Ipprovajt nitkellem, imma kollox kien għal xejn għax ma stajtx. Li kien qal l-Anġlu ġara vera. Tajt allura veru koll li jiena u Marti kien se jkollna tarbija. Provajt infihem lil dawk ta' madwari li kelli dehra. Ma donnu ħadd ma beda jifhem. Wara li għaddejt l-aħħar ftit ġranet tas-servizz tiegħi, erġajt lura d-dar b'ta' ma' qawwija li l-aħbar li ta' l-Anġlu issir realtà. U hekk ġara tafx, għax wara ftit ġranet Marti tatni li sbaħ aħbar ta' ħajti. Kien se jkollna tarbija. Għandek tgħid, ħsib bejnu bejn ruħi. Avolja jien iddubitajt minn dak li kien qal l-Anġlu. Alla, xorta waħda sema t-talba tiegħi. Fix-xuħiti, kelli nitgħallem li mal-providenza tal-Alla ħadd ma jikkompeti u li fil-ħajja tiegħi għandi dejjem nafda fih għaliex huwa dejjem miegħi. U alla sema mhux biss it-talba tiegħi u ta' Marti, imma wkoll it-talba tal-bnedmin kollha terda tajba. Għaliex huwa bagħatilna lill-ibnu biex jurina t-triq tas-salvazzjoni. Jiena ddubitajt u ddispjaċini. U int, x'se tagħmel?